Din il-ġimgħa l-Parlament Ewropew approva riżoluzzjoni tal-Membru Parlamentari Ewropew Pervenche Beres li tappoġġja bl-aktar mod ċar il-proposta ta' garanzija żgħażagħ. Ir-riżoluzzjoni approvata b'mod qawwi titlob lil pajjiżi membri, il-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill Ewropew biex jikkoperaw mal-isħab soċjali kollha biex kull żagħżugħ u żagħżugħa ikollhom opportunità ta' tagħlim, taħriġ jew xogħol fi żmien ftit xhur wara li jispiċċaw qiegħda. Il-Parlament Ewropew qal ukoll li biex il-garanzija titwettaq, l-Unjoni Ewropea għandha tgħin b'fondi speċifiċi biex ikunu magħluba l-problemi ta' qatt u nuqqas ta' edukazzjoni fost iż-żgħażagħ. Fis-sqarrija l-Partit Laburista qal li f'Malta Joseph Muscat u l-Partit Laburista huma kommessi li jwettqu din il-proposta biex inqas żgħażagħ jaqgħu mis-sistema edukattiva u biex dawk li ma jsibux xogħol jingħataw taħriġ biex jerġgħu jidħlu lura fl-edukazzjoni jew isibu xogħol aħjar. Il-Partit Laburista qal li Gonzi Pien u Lorenz Gonzi biss huma kontra l-garanzija żgħażagħ. Tant li biex l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Simon Busuttil ma jkunx kompliċi mal-pożizzjoni tal-kap tiegħu, fil-Parlament Ewropew ivvota mal-Grupp Popolari Ewropew favur din ir-riżoluzzjoni.